197 edukaturi nataw il-warrant mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima f'ċeremonja tal-kunsill dwar il-professjoni tal-għalliema. Fl-iskola sekondarja ta' Ħalkirkop il-Ministru responsabbli mill-qasam edukattiv ta' pajjiżna għal il-Gvern qed jinvesti bisħieħ fl-edukazzjoni ta' wliedna. Fil-fatt kif tħabbar f'dan il-budget is-sena d-dieħla mistennija jibdew id-diskussjonijiet formali li għandhom iwasslu għal ftehim settorjali ġdid li se jibni fuq dak eżistenti. Fil-ġimgħat li għaddew kien hemm ħidma kbira fuq iż-żewġ fronti mill-Ministeru mir-rappreżentanti tal-għalliema li sa se tkun konsolidata bit-taħdidiet li għandhom jibdew f'Jannar. Il-Ministru qal li dan il-ftehim se jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi u li l-Gvern huwa kommess li jkun hemm aktar titjib li jirrifletti r-responsabbiltajiet li jġorru l-edukaturi. Ir-rwol tal-għalliem huwa wieħed kruċjali għaliex dawn huma professjonisti li jaħdmu b'dedikazzjoni mħabba fuq kollox vokazzjoni sabiex propja jassiguraw li t-tfal tagħna fil-perkors edukattiv tagħhom jilħqu l-potenzjal sieħ tagħhom u allura nkunu qegħdin propju permezz tal-edukaturi tagħna nibnu l-futur ta' dan il-pajjiż. Il-President tal-Kunsill għall-Professjoni tal-Għalliema Dr. Matteja Farrugia qalet kif l-edukaturi huma fi dmir li jgħinu lil kull student biex jemmen aktar fil-ħiliet tiegħu, fl-istess waqt li jkomplu jiżviluppaw mezzi li bihom it-tagħlim ikun aktar effettiv biex l-istudenti jkunu aktar kreattivi. Illum l-Istat jimmarka il-ħiliet personali u akademiċi ta' dawn l-individwi li għażlu biex jipprattikaw din il-professjoni li għaddaqstant importanti, il-professjoni tal-għalliema. Napprezzaw ħafna x-xogħol u d-dedikazzjoni tal-għalliema kollha u hawnhekk nimmarkaw il-bidu ta' din il-karriera daqstant importanti.